Minkejja l-qrubija ġeografika bejn Malta u l-Gżira Oħt, xorta nistgħu ngħidu li hemm baħar jaqsam fl-użu ta' xi kliem u fil-pronunzja tagħhom. It-tim tagħna tkellem ma' Ruben Farrugia, riċerkatur li ħadem ħafna fil-qasam ta' djaletti. Djalett huwa varjetà lingwistika marbuta ma' post jew komunità partikolari li fi kliem sempliċi nistgħu ngħidu li jkollu aċċent, grammatika jew kliem li jkun assoċjat miegħu biss. Fil-każ ta' differenza bejn id-djalett u l-lingwa hija xejn ħlief waħda politika, fis-sens li xi darba l-lingwa kienet djalett ukoll li mbagħad xi punt fl-istorja ġie deċiż li din tirrappreżenta l-pajjiż u tiġi malma fl-iskejjel. Niltaqgħu ma' daqshekk varjazzjonijiet bejn gżira oħra qabel xejn minħabba l-firda ġeografika. Ġifieri hemm baħar li qed jaqsam żewġ gżejjer li wassal biex jiġu ffurmati żewġ komunitajiet differenti u fuq l-istess raġuni minkejja li kemm Malta u kif ukoll għawdex jgħixu l-istess storja dawn ġarbuha b'mod differenti. Eventwalment l-istorja taffettwa il-mod kif wieħed jitkellem ukoll. It-tieni raġuni hija minħabba hija waħda soċjali, fis-sens li filwaqt li f'Malta kellim ta' djalett meta jiġi biex jitkellem ma' xi ħadd li huwa barra mir-raħal huwa mistenni li jitkellem bl-standard għax jiġi ġudikat ħażin. Min-naħa l-oħra kellim ta' djalett li huwa Għawċi u ħajjitkellem ma' xi ħadd li huwa Għawċi huwa mistenni li jibqa' jitkellem bl-Għawċi għaliex jiġi ġudikat ħażin min-naħa l-oħra wkoll. M'hemmx xi oqsma partikolari fejn hemm differenza bejn il-Malti u l-Għawċi, fis-sens li saru bosta studji kemm fil-passat u kemm b'mod iktar riċenti, kemm f'dawn il-kategoriji kif ukoll f'oħrajn u dejjem ħarġet differenza sostanzjali bejn il-Malti u l-Għawċi. Xi eżempji ta' kliem li għandhom tifsira differenti bejn il-Malti u l-Għawċi nistgħu nieħdu pereżempju gejxa fejn fawdex tfisser bent tax-xahar filwaqt f'Malta ġeneralment hija assoċjata ma' tip tal-biss li ġej mill-kultura Ġappuniża. U ovvjament hemm il-klassika ċombini fejn fil-każ ta' għawdex tfisser l-abar tal-inxir filwaqt li f'Malta hija marbuta ma' ċombini tal-bitzilla. Bħala kliem differenti wieħed jista' jara pereżempju l-kelma rex li tfisser staħa, hemm il-kelma perċa wkoll li tfisser l-abar tal-inxir jew il-manxar jew il-manxra kif tingħad f'ċertu djaletti f'Malta. Jew il-kelma nemussiera li tfisser in-nett tan-nemus. L-ikbar differenza apparti l-kliem ovvjament tinsab fil-mod kif jinstemaw, għaldaqstant hemm differenzi oħra fuq il-livell tal-lingwa, fis-sens kemm fil-grammatika, pereżempju fil-plural, fis-sintassi, ġifieri fil-mod kif hija mibnija s-sentenza u anke fit-tonalità u fit-ton ta' kif jiġu ffurmati dawn l-istess kif jiġi ffurmat it-taħdid. Il-lingwaġġ taż-żgħażagħ jinbidel ma' żminijiet. L-ewwel nett għax iż-żgħażagħ jikbru u jinbidlu huma stess. U t-tieni nett għax il-lingwa wkoll għandha l-moda tagħha. U bħalma nafu, iż-żgħażagħ jħobbu jimxu sew mal-moda. Tkellimna ma' Karl Xikluna dwar ir-riċerka tiegħu brabta mal-lingwaġġ taż-żgħażagħ. Il-lingwaġġ taż-żgħażagħ ftit li xejn ġie studjat fil-kuntest lokali. Riċerka li kont għamilt jiena flimkien mal-kollega tiegħi Marika Barbara kien l-ewwel wieħed ta' dan ix-xorta f'pajjiżna. Studji barranin ukoll kienu pjuttost limitati, għalkemm kien hemm fl-Italja u fl-Ingilterra kienu saru diġà xi studji u kienu laqmu dan il-lingwaġġ bħala youth language, youth slang, teenage language, il-lingwaġġo ġovanile, lingwaġġo dei ġovani u anke ġergo ġovanile. Fost l-ewwel eżempji ta' kliem u espressjonijiet li kienu jgħidu iż-żgħażagħ Maltin li laqas jiena ma niftakar nsemmu pereżempju Skejzja Romeo, jew inkella dur li dawra bokkin, jew inkella
Lola weġis. Dawn huma frażijiet antiki illi kienu jgħidu l-ġuventur li tfajliet u bil-maqlub biex qishom jaqbdu ma' xulxin meta kienu ikunu qegħdin jiltaqgħu. Jew inkella fi triq. Kien hemm mbagħad l-espressjoni ara l-wajjer illi għalija ħafna drabi kienu jwieġbu orbtu monqok. Aktar reċenti mbagħad kien hemm kliem ieħor bħal pereżempju l-kelma żinn li kienet tingħat għal meta xi ħadd kien jikdeb jew inkella jeżaġera ħafna fi kliemu. Jgħidu dan jiżżinja jew kemm jgħid żinnijiet. Tajjeb li ngħidu li żgħażagħ m'għandhomx xi tip ta' varjazzjoni, ġifieri xi sinonimu għal kull kelma li teżisti fil-Malti. Madankollu hemm ċertu oqsma li huma qrib ħafna taż-żgħażagħ jew li huma għall-qalbhom jew li għandhom aktar affinità maż-żgħażagħ illi huma produttivi ħafna f'dan id-diskors li jgħidu bejniethom. Pereżempju, għandek il-imħabba, il-ħbiberija u s-sesswalità li ovvjament għanqlu ħafna minn dan il-kliem li jivvintaw iż-żgħażagħ bejniethom. Għandek imbagħad ix-xorb u s-sokor li wkoll huwa produttiv ħafna fejn jidħol il-lingwaġġ taż-żgħażagħ. Għandek imbagħad kliem ieħor illi huwa assoċjat mad-dera ta' dak li jkun u anke mal-mod kif iħossu, mal-morali. Meta żgħażagħ iħossuhom tajjeb jivvintaw ħafna kliem u anke meta jħossuhom ħażin għandhom ħafna kliem ieħor li jivvintaw biex juru kif iħossuhom. Il-proċeduri lingwistiċi fil-ħolqien ta' kliem ġdid fost iż-żgħażagħ huma ħafna. Pereżempju l-iperbole, jiġifieri l-eżaġerazzjoni. Ħafna żgħażagħ jużaw l-eżaġerazzjoni proprju biex ikabru dik il-ħaġa li qed jitkellmu fuqha u ovvjament jinħoloq dak l-element ta' ċajt. Għal xi post pereżempju li ma jogħġobhomx jgħidu x'depression ta' post, pereżempju. Jgħidu wkoll xi breakdown hawn għaliex ikunu qegħdin iħossuhom qed jiddejqu. Imma jibdew jeżaġeraw daqsxejn fid-diskors tagħhom u bekk jinħoloq dak l-element ta' ċajt. Karatteristika oħra tal-lingwaġġ taż-żgħażagħ hija l-użu tal-metafora. Li din ukoll taċċentwa ħafna dak l-element ta' ċajt meta ngħidu metafora. Meta żgħażagħ qablu xi ħaġa li jkunu qegħdin jitkellmu fuqha ma' xi ħaġa oħra. Jekk nieħdu l-aspett tax-xorb u s-sokor, iż-żgħażagħ huma produttivi ħafna. Hemmhekk joħolqu kliem ta' kif iħossuhom meta ikollhom pereżempju xi drink żejjed ġo magħhom. Kliem bħal daħna jew patata, dan huwa kliem li llum il-ġurnata sar komuni ħafna, mhux fiż-żgħażagħ biss. Interessanti ħafna ukoll l-antifrażi. X'inhi l-antifrażi? Meta inti jkollok kelma li normalment tkun tfisser mod, imma mbagħad fid-diskors hawnhekk taż-żgħażagħ tiġi tfisser l-oppost. Pereżempju l-kelma bomba li hija kelma komuni ħafna, qabel kienet tnissel biża' meta xi ħadd jgħid bomba, ma llum bomba saret tfisser xi ħaġa sabiħa. L-istess tal-ġenn, xi ħaġa tal-ġenn mhijiex sabiħa, ma meta ngħidu għaż-żgħażagħ jew meta ngħidu b'dik iċ-ċertu espressjoni tal-ġenn illum, hemmhekk tiġi tfisser xi ħaġa pożittiva. Illum il-ġurnata saret popolari wkoll il-frażi tal-bliħ li hija kelma ġdida li l-istess saret tfisser xi ħaġa pożittiva ħafna, xi ħaġa tal-bliħ. It-taqsir il-kliem ukoll huwa karatteristika tal-lingwaġġ taż-żgħażagħ. Jgħidu pereżempju bro flok brother, aw sis flok sister. Ġieli jgħidu no prob għal no problem. Hemm ukoll pereżempju taqsira bħal GPS li tfisser ġenn, panik u stress. Din jgħidu ħafna żgħażagħ meta jkunu fi żmien l-eżamijiet. Interessanti ħafna li f'din it-teżi ħarġet illi fil-kuntest lokali u din ma nstabitx f'kuntesti oħra barranin, iż-żgħażagħ ħobbu jużaw kliem meħud mill-qasam semantiku tal-karozzi. Ġifieri fejn jieħdu frażijiet li s-soltu jintużaw fil-karozzi u jużawhom fil-lingwaġġ taż-żgħażagħ. Dan jagħmluh għal mod kif iħossuhom, pereżempju llum kont total loss. Meta jgħidu total loss, ġifieri għax ikunu jew għajjenin mejtin jew ġratilhom xi ħaġa negattiva. Ukoll jgħidu pereżempju gas mal-pjanċa.
biex jirreferu għaliex għamlu xi ħaġa ta' malajr jew bil-ġirja. Permezz tal-programm Brillantini tal-Kitba, l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu tippremja studenti tajbin fil-Kitba u tħarriġhom sabiex ikomplu jtejbu din is-sena. Saħansitra b'workshops f'Ruma u fi Brussell. L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu tippromovi u tagħmel attivitajiet li jolqtu l-itfal fl-erba' ħiliet ewlenin tal-lingwa li huma t-taħdid, il-fehim, smigħ, il-qari u l-kitba. L-attività tal-lum hija attività immirata apposta għal dawk it-tfal li huma promettenti fil-kitba, dawk li aħna nsejħulhom il-brillantini tal-kitba. U għandna 3 kategoriji minn dawn it-tfal. Għandna tfal li jkunu fil-primarja, tfal li jkunu fl-iskejjel medji u tfal li jkunu fl-iskejjel sekondarji. L-attività tal-lum hija attività għat-tfal tal-iskejjel medji. Li għamilnu huwa li stedinna lill-awturi ewlenin Maltin biex jiġu fil-Mużew Marittimu. Nirringrazzjaw lil Heritage Malta għal kollaborazzjoni u l-awturi ewlenin Maltin iltaqgħu mal-brillantini tal-kitba, tfal li qegħdin fit-tieni sena tas-sekondarja jew tal-medja u li skont il-marki li ġabu s-sena l-oħra fl-eżamijiet annwali u fl-assessjar li jagħmlu matul is-sena ewrew li huma promettenti fil-kitba. Dawn l-awturi Maltin iltaqgħu ma' tfal mal-brillantini tal-kitba u magħhom għamlu xogħol fi gruppi u qasmu l-idejat tagħhom ta' kif wieħed jista' jiżviluppa l-idejat tiegħu u jesprimihom kemm bil-fom imma b'mod partikolari llum fil-kitba. U ġejna propju fil-Mużew Marittimu, mużew li mimli f'dalijiet u rikordi tal-antik u allura anke setgħu jsiru attivitajiet marbuta mal-wirt storiku u kulturali ta' pajjiżna. L-għan ta' dawn l-attivitajiet għall-brillantini tal-kitba huwa li nkomplu nħeġġu l-tfal li jippromettu fil-kitba biex ikomplu jiktbu aktar poeżiji, stejjer, il-qoddim anke romanzi u kitbiet oħrajn. U hekk ikollhom l-opportunità wkoll li jiltaqgħu mal-awturi favoriti tagħhom Maltin. Kellna wkoll l-opportunità li barra li jiltaqgħu ma' awturi Maltin. Ġew żewġ awturi wkoll barranin ta' fama internazzjonali u dawn ukoll għamlu xogħol fi gruppi mal-istess tfal. Għal-brillantini tal-primarja mbagħad nagħmluhom dik li nsejħula xaqlata ta' kitba Ruma. L-istess naraw x'ikunu għamlu l-iskejjel li jażlu l-aħjar tfal kull skola tagħżel l-aħjar brillantina tal-kitba u mbagħad darba fis-sena noħduhom mawra sa Ruma ma tkunx sempliċement safra imma qed tkun mawra fejn isiru attivitajiet ta' kitba. Ngħidu aħna waqt li jkunu qed iżuru pereżempju l-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan wara jagħmlu kitba forma ta' kartolina u jimpostawha lill-ġenituri tagħhom. Dal-brillantini tal-kitba li jittieħdu Ruma jittieħdu wkoll jaraw postijiet oħra interessanti u ta' valur arkeoloġiku storiku. Fost oħrajn il-Fontana di Trevi, il-Koliseo, il-Fora Rumana u il-Pjazza di Spanja. Għal tfal ikbar mbagħad dawk li jkunu fir-raba' sena tas-sekondarja, il-brillantini tal-kitba li jkunu se joħorġu mill-edukazzjoni obbligatorja, dawn ħankunu qegħdin nagħmlu wkoll attività għalihom Brussell bis-saħħa tar-Rappreżentanza Ewropea f'Malta fejn ħajkollhom l-opportunità biex iżuru l-Parlament Ewropew u l-Kommissjoni Ewropea u hemmhekk ukoll ikollhom attivitajiet edukattivi u ta' kitba għal gost. B'dan mod dan l-attivitajiet ħankomplu insaħħu il-kitba fuq lidna u hekk nassiguraw li fil-futur ikollna kittieba aktar li jiktbu poeżiji, romanzi u novelli bil-Malti. Fost l-awċin li kitbu għat-teatru, nistgħu nsemmu ġganti bħal Nino Cremona, Giuseppe Akulina u George Pisani. B'dana kollu dawn mhumiex l-uniċi kittieba tat-teatru li ħarġu minn Għawdex. It-tim tal-Ilsienna tkellem mal-Kavallier Joe M. Attard sabiex isir jaf aħjar lil dawn il-kittieba.
Naħseb jiena wieħed mill-kittiba u xejn li l-iktar imur lura fi żmien huwa ċertu Tarċisio L. Xerri. Dan nin-nies li m'għandhomx l-età tiegħi u jien għandi 73 ma jiftakruhsku. Illa li dan trabba tajjeb ġifieri qabel il-ħamsinijiet, trabba fi Pjazza Savina, meta għawdex kien għadu ferm mibdul u bla dubju ta' xejn ix-xogħlijiet tiegħu barra nħadmu Malta fuq il-palkijiet kien jaħdimhom fl-Oratorju Don Bosco. L-Oratorju Don Bosco f'Għawdex huwa il-bennina tal-Park Għawxi. Għawdex u l-park dejjem imxew 8 fejn. Biżżejjed ngħidu li fil-Viktorja pereżempju fejn-ngħixin għandna żewġ teatri kbar. Il-Teatru tal-Opra Aurora u il-Teatru Astra. It-tnejn li huma mhumiex biss magħrufin għaċ-ċinema, għall-films u għall-opri, imma wkoll għall-att ta' drammi li għamlu matul is-snin. Għandna wkoll hawnhekk fir-Rabat il-Park tal-Azzjoni Kattolika. Fix-Xewkija għandna il-park għandna t-Teatru Giovanni. Fix-Xara, fin-Nadur ukoll isib ħafna teatri tal-park, jiġifieri biex nurik li l-park huwa mferrex sewwa m'Għawdex. Ma' żmien l-affarijiet jitbidlu. Jiena nista' nsemmilek pereżempju t-Teatru Astra li għal 50 sena sħaħ jiena kont parti mill-għada teatrali hemmhekk u kont naħdem hemmhekk. Allura wieħed mid-drammaturgi li ġie f'moħħi huwa George Xerri. George Xerri li llum ħallina tajjeb li għamel 40 sena u li kien jgħajjat li għal kull biċċa xogħol li jagħmel itella id-drammi u operetti fuq il-Park tat-Teatru Astra. Ben-Ħer, per eżempju, il-play Gondoliers. Għaliex dan George Xerri kien jaqleb ħafna xogħol mill-Ingliż u mit-Taljan għal-Malti, iċ-Ċaliżant, tajjeb il-Passjoni ta' Kristu. Da qed insemmilek biss it-Teatru Astra. Marbut mat-Teatru tal-Opra Aurora għandna pereżempju lil Giannino Cremona. Kitba awtur Għawxi li propju miet fi frar ta' din is-sena. Fl-età sabiħa ta' xi 91 sena. U f'din il-medda ta' snin kiteb ħafna xogħol anke għall-Oratorju Don Bosco. Jien niftakru pereżempju jaħdem il-partu ta' Pilatu fil-Passjoni tal-Mulej, tajjeb u f'partijiet oħra. Giannino li kiteb ukoll pereżempju l-Assedju ta' Għawdex tal-1551 li jinħadem fiċ-Ċittadella. Hawnhekk fir-Rabat naf żewġ saċerdoti, il-Kanonku Dun Ġewmela u Monsinjur Salf Borx, u l-itnejn li huma kitbu partit ta' plays, b'mod speċjali il-Kanonku Ġewmela li kiteb ħafna play forums u jiena min jaf kemm iċċerjajt minn daw il-forums. Għandu ħareġ anke 4 volumi u ġabarhom daw id-drammi ġabarhom propju kollha f'dawn l-4 volumi tiegħu. Anke Monsinjur Salf Borx għalleb ħafna xogħol bit-Taljan u ġie li jipproduċa xi xogħol stess fl-Azzjoni Kattolika u anke hawnhekk fl-Oratorju Don Bosco u anke fit-Teatru Astra. Imbagħad nsemmu George Pisani, tajjeb l-għanja tar-rebbija, is-sena tal-imħabba George Pisani li n-nies tabu bħala poeta, bħala prozatur. Imma George Pisani tagħna wkoll drammi tas-sew sbieħ, l-apoteosi li baqgħet tissemma ħafna matul is-snin. Per eżempju, il-professur Giuseppe Aquilina, tajjeb professur tal-Malti li stess sab ukoll rokna fejn jagħtina anke xi xogħlijiet tiegħu. Barra minn dawn għandna Nino Cremona pereżempju, ukoll awtorità fil-Malti. Ħallilna ġawra ta' dram il-fidwa tal-bdiewa li nħadmet Malta, nħadmet f'Għawdex u l-istudenti tagħna jistudjawha anke fl-iskola. Dawn kienu kollha kittieba Għawxi tajjeb li taw daqqatit tajjeb biex il-Park f'Għawdex jibqa' miexi dejjem il-qudiem. Naturalment fi żmien l-antik, pereżempju meta semmejtlek il-Tarċisio L. Xerri, dan kien jagħmel ħafna fil-melodrama, pereżempju Dar in-Niket, Lit il-ħamra, it-Tigra ta' San Ġerman, l-imħabba mirbuħa minn imħabba, kobor ta' mħabba, Luċensi biddel rixu. Tajjeb dawn in-nies ta' dar speċjalment kienu jħobbu ħafna bit-traġedja. Tajjeb u fuq l-Oratorju Don Bosco inħadmu minn dawn id-drammi. U anke mbagħad kummedji ħelwin. Tajjeb, George Pisani mbagħad billi kien kittib iktar raffinat tagħna mbagħad kitbiet drammi ta' bisra soċjali, xi ħaġa li kien jibnija fuq il-ħajja ta' kuljum. Imma n-nies tagħna kienet imbagħad minn xi snillaw ħansna biex nkunu għadna kollox bdew daħlin anke l-musicals. Tajjeb l-Oratorju Don Bosco u anke żewġ teatri tagħna huma magħrufin anke għal musicals li tellhom minn żmien għal żmien. Imbagħad tinsiex għandek id-dram raffinat li jsejjaħ l-opra.
Tajjeb l-opera wara kollox tidħol ukoll mad-drammi għaliex mija xejn hija opera imma kantata. Tajjeb illum jintefqu eluf kbar tal-liri u f'Għawdex tista' tara l-opera bil-kumdità minna ma tħallas prezzijiet għoljien bħal ma tħallas fl-Scala ta' Milan jew f'Napli jew f'postijiet oħra jew ġol Amerika jew ġol Ingilterra u still iġibu hawnhekk atturi kbar magħrufin mad-dinja kollha tajjeb li jiġu hawn u jieħdu gost apparti li jikxfu l-sbuħija ta' Gżira u xija jieħdu sehem ukoll f'dawn l-opri popolari f'Għawdex. Bħal Dorin Mikallef, il-poeta Carmela Tart ħallina qasir il-omor. Iżda l-poeżiji tiegħu huma xhieda ta' sensitivitajiet kbar u ta' kreattività intensa. Min barra l-pubblikazzjonijiet taħt Illet ix-Xemx u Il-Lampara, insibu pubblikazzjoni ta' Paul P. Borge b'biografija u kompilazzjoni ta' xogħlijiet oħra ta' Tart li wħud minnhom kienu għadhom mhux ippubblikati. Ir-riċerka tiegħi nibtet minn ħaġa minn punt importanti li meta kun żejriena kont għandi tfel żejr u kien jiġi għalija biex joħodna lili u l-ħuti u l-kumplament ta' min kien ikun infitri joħodna l-mużew u kien dejjem akbar minna. Aktar tard f'ħajti bħala żagħżugħ konna niltaqgħu sekwitjien u Mario F. Bezzina taħt il-gallerija fil-kantuniera u l-qattu sigħat sħaħ niddiskutu il-poeżija. Carmela Tart kien membru tal-Movement Qawm Letterarju fil-Kumitat ukoll. Allura kien ġibinna ħafna ħbarijiet mill-Movement Qawm Letterarju. U kien niddiskutuhom, niddiskutu poeżiji, niddiskutu it-tema tal-poeżija ġdida, il-forma tal-poeżija ġdida, is-simbolizmi ġodda li kienu qed jidħlu fil-letteratura u konna nitkellmuhom ħafna u konna nkunu niddiskutuhom għal sigħat sħaħ. Carmela Tart kien bniedem li kien marbut sew mal-Movement Qawm Letterarju. Mardux ninsew il-Movement Qawm Letterarju li kien fis-sittinijiet, sewa, nibet minħabba l-protesta li l-letteratura ħasset li kellha tagħmel sewa f'isem is-soċjetà. Il-letteratura u s-soċjetà għandhom rabta kbira bejniethom. U Carmela Tart kien wieħed minn dawk il-poeti li fil-bidunet tal-Movement Qawm Letterarju ħassem fih kien fil-kumitati tal-Movement Qawm Letterarju u l-poeżija tiegħu u kien jistħajl il-poeżija tiegħu il-mara tiegħu kien jikkomunika mal-poeżija jitkellem waħdu jisu bejnu u bejn ruħu dejjem mal-poeżija u dejjem jara kif jagħmel biex permezz tal-letteratura, permezz tal-poeżija jipproduċi dik il-protesta li kien jeħtieġ kienu ħossu li l-soċjetà kellha tagħmel. U bħala poeta kienu ħossu qiegħed jagħmilha f'isem is-soċjetà madwaru. Ma ninsewx li l-Movement Qawm Letterarju kien moviment illi nibet speċjalment minħabba dawn raġunijiet biex jaraw li l-letteratura tersaq lil il-poplu. U Carmela Tart kellu il-ħila li jressaq il-letteratura lejn il-poplu. Carmela Tart kiteb l-ewwel ħafna ittri, ħafna korrespondenza anki artikli ta' protesta fuq il-gazzetti. U ippubblika żewġ kotba taħt Illet ix-Xemx u fit-72 u l-ktieb li ippubblika fit-80 fl-1980 Lampara. Barra minn hekk però kif qed li kiteb ħafna poeżiji, fantoloġiji li mmulaw u komplement. Jiena però wara li miet Carmela Tart bat il-poeżiji li kien għadu ma lħaqx il-pubblika u pubblikajthom jiena wkoll fil-biografija li ktibt dwaru fir-relazzjoni jien u Carmelu kif edna kif il-ħajja tagħna ntiżġet ftit flimkien ukoll u allura derli li kien nippubblikalu wkoll il-poeżiji li ma kienx laħaq ippubblika qabel ma miet. Il-poeżija ta' protesta tiegħu kienet ġejja minn ħafna ejjun l-aktar ħaġa prinċipali kienet illi is-soċjetà ma kienx tħallih jgħix kif iridu, ma kienx jistalih dak il-fattu illi illum il-ġurnata nitkellmu fuq il-LGBT jisna xejn. Però il-ħabta issemmihom biss kienet stigma kbira, mhux għax illum ma tantx sewa, imma dak iż-żmien kienet ħafna iktar għaliex il-bniedem m'għandux jgħix ħieles kif iridu f'kull qasam fir-reliġjon, fis-sesswalità tiegħu, fil-aptitnijiet li għandu il-mod kif jgħix, sakemm qed jgħix bla ma jittellef il-ħadd ieħor, qed jgħix b'mod legali.
u b'mod li skontu qiegħed jgħix ħajja tajba. Għaliex is-soċjetà m'għandix tħallih jgħix kif inhu u kien jipprotesta dwarha ħafna il-biċċa xogħol. Kien anki kien pereżempju ħares bl-ikraħ u bir-raġun kollu meta kien jara li f'ċerti nħawi pereżempju fl-Isptar Monte Carmeli kien ikun hemm dbatija żejda tal-pazjenti li ma kellix tkun. U kien jipprotesta li għadi, kien jikteb bla waqfien. Jikteb anki fisem sħabu. Sasita kiteb anki memorandum lill-awtoritajiet dwar il-qagħda fl-isptar il ma kienx skontu kif kellha tkun. Illum il-ġurnata dawk il-punti, ħafna mill-punti li kiteb dwarhom hu, il-ġurnata huma tant validi illi ngħidu kif jista' jkun. Dik il-ħabta kien ħadha tant bi kbira illi qed jitkellem dwarhom. U ħadd ma kien jitkellem dwarhom. Imma hu tkellem dwarhom għexieren ta' snin sewa qabel ma llum il-ġurnata daħlu fis-seħħ u llum qisu xejn mhu xejn. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.